f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serata tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita l-attur Brian Farrugia. Brian persuna tal-punt li f'żożitu dejjem għażel li jirraġuna u mhux li jiġġieled. Brian meta kien iżgħar mistaġbin kemm kien pitma bl-ikel, però apparent darba ġaluh jiekol laħam is-serb. Però x'kienet ir-reazzjoni ta' Brian la darba sar jaf li kien għadu kemm jikol serb. Nisimgħu d-dettalji kollha minn ftit ieħor għax ħaniltaqgħu ma' Brian minn ftit ieħor. Prime time jibdissa. Prime time. Et jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Is-sara tat-tajba u nilqakom għal prime time illum it-8 ta' Novembru bħallum xahar nkunu qegħdin ingawdu festa pubblika x'ikun it-8 ta' Diċembru. Ma nafx hekk irrealizzajtux jew le, però 8 ta' Diċembru ġejja l-ħamis. Ġifieri hekk għadkom ma bbukjajtux id-9 ta' Diċembru leave, aqbdu bbukjaw għada ħalli tgawdu long weekend terba' tiem. F'Diċembru viċin il-festi tal-miliet jinżel tajjeb ħafna. Il-mistidenti lejla f'żożitu mhux l-ewwel darba li kont taraħ fid-dance floor tal-Polytechnic jew kella tar-Raffles. Karozza ħamra qatt ma jixtriha u meta kien żgħir mistaġbin kemm kien pitma fuq l-ikel. Nilqa' miegħi lill-attur Brian Farrugia. Kif in, Brian? Summer of 69. Sa ngħidu għalfejn. Mhux għal Brian Adams. Le. Assolutament. Grazzi tal-li ċettajt l-istedina, Brian, kif in? Kif int? Mux ħazin, ta' rajt. Bizzi għaddejn bil-għafxol. Mela għedin għawek tajjeb, le? Tajjeb. Għandi bżon ftit dettalli biex nirreġistrak. Mela, le. Isem ukun jom? Brian Farrugia. Brian Farrugia. Data ta' twelit? Mela, 17 ta' Ġunju 1969. 1969, u għalek daqqin ilu Summer of 69. Fejn inti mwiled, Brian? Ħattart. Ħattart, residenti? Santa Lucia. Santa Lucia. Professjoni? Per il-Peter u Spreri. Però n-nies ovvjament jafuk, għax atturu x'vera. Ukoll. Braj, fejjex ta' tfulija tiegħek? X'inhu erġa'? It-tfulija tiegħek fejjex ta'? Tfulija tiegħi mela, ara, jiena twilit, tista' tgħid meta twilit ommi misir kienu joqogħdu ħaltarxin. Biss ta' sentej immuvjaw għal Santa Lucia, ġifieri tfulija tiegħi sa Santa Lucia. U intom tnej jew tlieta ħwa? Tnej, jiena u hija. U inti l-kbir jew iż-żgħir? Jiena l-kbir. U min kien il-Captain Trouble meta kontu żgħar? Fimni waħda, hija kien ħarir iktar minni, biss għax snin dejjem kont li nisidu ħossiebu, allura kont daqsxejn iktar responsabbli. Imma mhux daqshekk ta' Trouble. Għandna ritratt tiegħek. U nixtieq nkun naf kemm kellek żmien. Sewwa. Ritratt black and white tiegħek, ħanaraw ħanara. Kont qed tagħmel il-praċetta u hekk ara Braj quddiemek ara tista' tara quddiemek jekk trid. Le, mek mux praċetta, mek kont page boy ta' t-sija tijaj, mek minalija u għal-kazin ta' Bormla. Ta' St. Kazin tal-banda ta' Bormla. Tara ġveru. Kelli xi 4-5 years, ġifiri għemmek. U jena qabel bdejt nikkummenta li d-daħqa ta' Brian għada l-istess, ġifiri, għara kem għadda żmien minn dak il-ritrat, pero d-daħqa ta' Brian għada l-istess. Brian, veru li kont pitma fuq li kelmet kont zaħir? Ija, jena zaħir, jisek ħanajtek minn zaħir sa' teenager, kont ma joġobni xejn. Minn dak it-tip li jekk ma jkunx li kell partikolari ma tiklux? Le, dak it-tip li spaghetti bil-bolognese neħilu l-laħam. Biex tibdu bit-tadam dak it-tip. U l-ikbar avventura li kellek minn l-ikbar avventura kienet mort holiday ma tal-iskola l-Awstrija. U jisnist ħajt minn sħabi ġabunna dal-laħam, jisu laħam tont. Kien hemm wieħed minnhom naqra ħamrani u kien wieħed l-ek Pitrava ta' Jienet Pitrava. Mux doqtet, di laħam, mux Pitrava speċi, bis kienet tajba, laħam vera tajba. U jisni għajt bil-kurzita, bat skoprejt wara li kien Serb.
Għalkemm dom Mux kienet ir-reazzjoni tiegħek, hekk x'għamilt? Le, jiena mbagħad għalkemm pitma lo ħaġa kont naf li s-serb jittiekel. Dik ġifieri waħda. Imma għalkemm pitma mbagħad la oġobni qed mela hija dan hija tista' fil-lista tal-ikel tiegħi. Ħalli għali mhux ikelli tieklu, ħanejtek ta' spiss. Braj, għaluli, ma nafx hekk vera jew le, li f'żożitek mhux l-ewwel darba kienu jarawk fid-dance floor, il-Polytechnic jew Raffles, veru? Ejju, hemmhekk kont inti fajja. Delettant? Fimni, jiena fejn jidħol kif taqbad tgħid. Sfin fejn jidħol daw l-affarijiet ta' ħruġ u hekk, speċjalment kont l-enerġija kienet nara mhux ħażin. Hemmhekk kont Captain Trouble ħanejtek. Dance floor. U karozza ħamra ma tixtriex? Le, kelli diversi karozzi, biss karozza ħamra nipprova nevita. Mhux hawn karozzi li ħomor huma sbieħ, ħanejdu hekk ħalli ma semmix ditti, biss naħseb kolli l-għażla ma nażilix ħamra. Brian, il-karriera tiegħek ta' attur bdiet relattivament meta kont adult diġà. Iva, meta kont żgħir jisu ma kenniex dik il-faċilità u anke tiskanta l-pajjiż fejn tkun tgħix, pereżempju Santa Luċija, ma hemmx dik il-kultura ta' teatru bħal meta tkun tgħix pereżempju l-Belt jew fil-pajjiż dal-pajjiżi. Biss l-iskola kont nagħmel teatru u l-imma l-iktar li kont nieħu pjaċir. Inħobb ħafna xogħol manwali, allura kont nieħu pjaċir eżempju nagħmel il-props, nibni s-settijiet, għabduni bħala production manager, scheduling, iktar wara l-kamera. Fil-fatt l-ewwel serje ta' Simpatiċi kont minn wara l-kwinti laqqas kont bil-karattru tal-ispettur. Dak kont bdejt mal-kumpanija ta' dak iż-żmien kont bdejt f'Ipokriti, nagħmlu s-settijiet u hekk, mbagħad Simpatiċi bdejt bħala prop master u script supervisor dak ix-xogħol ta' wara l-kamera. Mbagħad inqalat niftakar Herman dak iż-żmien kien qal l-script writer dak iż-żmien li Nogrek għallajteħ il-Gloria tal-Ġenna. Għallu dar ħajkun magħna backstage, allura ntuħ parti bħala ġirien jew xi ħaġa. Lino ddeċieda li speċi qal iwa ħanagħmlu ħulieni u ntieħ karattru ta' pulizija ħabba l-istatura tiegħu. Kuġi jgħidli. Għedlu għarrajt jiena, għalli one-off speċi. U kitib li dal-iskript u episodju wieħed, għetlu x'karattru ħanagħmel, għalli fidejk, għalli rilek serju, ma mhux toqgħod titħaq. Però meta ħloqtu l-karattru ta' Leonard, immaġinajt li llum snin wara ħajqa daqshekk maħbub minn nies ħaj jagħmel daqshekk suċċess. Le, ma bsarx għax kien ħanejtek parti sekondarja u l-karattru jiena jisni għamiltu peress li u kien simpatiċi u l-karattri kienu kollha simpatiċi ħanejtek. Jiena għamiltu antipatku. Iddeċidejt li tmur kontra. Il-kontra tal-isem. U ħadem imma. In-nies għalkemm kienu jgħidu raġaġieda ma kienu jistennew. Kont tistennieh, għax idejqek imma fl-istess jiġi. Jisu il-popolarità tiegħu telet, allura beda anke l-script writer pers kienu jinkitbu jisu f'dak iż-żminijiet stess, konna nkunu 4-5 episodji biss bil-qoddim, beda jikteb fuq il-karattru. U billum il-ġurnata ħin kollu ta' fint. Kulħadd isejjaħ il-korp, Leonard, jiġi ħaġa, fimt, ġifieri il-ground tiela hemm u sejrin, kollha ġifieri l-istess kliem. Biex taxxa jiena tfajt botta kont minn drosa telfa u ġiet popolari dil-fraz dejt kemm. Insomma, allura baqa' jissemma da Leonard. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Braj, fi żmien il-mili dejjem narawk f'pantomina differenti ħafna karattri li wassalt. Inna impossibbli li tot kemm il-darba kont fuq il-park le fil-pantomina. Le, bħala pantomimi naħseb jiena għandi rekord kważi għax daħ jkun dis-sena ħatkun 13 darba. Kemm tibdew tippreparaw minn qabel Braj il-pantomima? Le, qabel ħafna, pereżempju, ħanejtek jiena apparti karattru fil-pantomima, jisnijat ħanejtek fit-team tal-producer. Fimt fejn nitlu f'tara storja bħala biex nikkastjaw, allura nibdew kważi minn Marzu April. Iġifieri kif letteralment jgħaddi l-miliet terġa' tibda mill-ewwel. Kważi nibdew naħsbu se tkun mit-tema, ħanibdew minn hemm l-ewwel u mbagħad naraw bil-karattri se nagħmluhom, fimtaw, u nibdew nibbildjaw l-istorja għax mbagħad l-istorja tibbildja jisek f'4-5 xhur
bla fejt li kun qed jiġru attwali. Braj, però taqbel miegħi li fuq livell personali is-sena 2008 kienu l-iktar wirjiet ibsin għalik. 2008 da żgurija, 2008 kienet sena. Bdiet minn frar wara ġifieri. Jiena l-ewwel pento tiegħi kienet 2007. F'2008 fi frar kelli l-accident bil-motur. Fi kien sena li l-accident kien daqsxejn ġifieri gravi ħanejtek, għamilt kważi xarej l-isptar u ġifieri rafenti u tkun waqaft minn kollox. Umbat, insomma, l-producer kien jimbuttani kien jgħidlejja saġi għal-Pento u da u bdejna naħdmu fuq il-Pento ta' 2008. Niftakar kienet The Three Musketeers, The Tlet Musketeers, u jiena kelli parti ta' Shrek. U insomma, konna għaddejjin. U bat dik il-Pento partikolari li niftakar li darba minnhom kienet ġurnata li kienu ħajġu l-familja tiegħi jarawni, il-ġenituri, insomma, u ġiri kuġini ta' fintizijiet u U on that day, ġifieri kien il-ħadd fil-ħodu, niftakar omt u ommi rajta hekk, isa bikma, ċarajn, mort fuq ommi għalt li għax mietet in-nanna. U kienet l-nanna kienet tiġi tarana u kol dak iż-żmien u hekk. Allura immaġina. Ġifieri kella tkun hemm. Żgur, timmaġina inti on stage, fimt l-istess ġurnata li ħanetek mietet in-nanna, Għaddej, xejn mhux hekk. tibqa' għaddej, titħaq minn barra u tikber minn ġewwa. Kienet hija, kienet. Iktar u iktar għax taf li suppost qiegħda bil-qedem. Mhux daqshekk faċli. Esperjenza li tgħaddi. Braj, ħanħedok fuq esperjenza kompletament differenti, esperjenza sabiħa ħafna, kont qiegħed l-Ingilterra, suppost kellek tara spettaklu ta' Shakespeare u spiċċajt fuq il-palk. X'ġara eżatt? Dik storja vera interessanti. Dak morna Shakespeare Globe, propjament Shakespeare Globe, mort biex nara teatru. U skoprejt li l-għada kien hemm play. Midsummer Dream. Midsummer Dream, xi ħaġa kisema. Midsummer Night's Dream. Eżatt. U insomma mort nara ma' ħabiba tiegħi u teatru hemmhekk barra fimkien nizra għaxita allura bil-raincoat. Bħalissa teatru sabiħ. Da filmjatu ħabiba tiegħi meta konna qegħdin hemm. U waqt li qegħdin hemmhekk jiena bdejt nitkellem mal-ħabiba tiegħi bil-Malti fuq l-istorja li ħanaraw. Biss bdejt insemmi l-karattri bil-isem propja u għaddit waħda li taħdem hemmhekk u qalt li x'lingwa titkellem, qed bil-Malti qalt li dilettanta Shakespeare, qed telefhem, teatru taf x'intu da. U di ħabib taqaltax da attur ta' qed speċi. U telqeddi. Ftit wara ġiet, qalt li ħares, qalt li hemm parti partikolari. Titla' tagħmilha magħna. Ta' nitla' nagħmilha magħkom jien. Qalt li iżomm l-iskript f'idejk, qalt li ħadd tkun aċċettata se titla' qalb in-nies. Għattila, dik għalt li għamila, għattila rajt jien. U niftakar kienet fl-ewwel parti, kull ma kien hemm xi 4 lines. Allura studjajthom mara jiena waqt li qed fil-pubbliku wara min, għamlu li sinjal biex nitlaw tlajt. U insomma għamilta di. U għamilta daqa komedi ta' finti u da. U bat fl-intermission tħanna ġewwa u tawni l-stage dwar. Tawk iktar. Ta' skur u ħwejjeġ. Ġifieri ma waqfitx hemm l-esperjenza. Kienet esperjenza li tħall ġifieri tlajt on stage ta' Shakespeare Globe. Esperienza l-amor backstage, xaħġa li napprezzajjena. U kienet spontanja di literalment reċta qoddim in-nies, play li ma studijajt. U kultant dak li ma jkunx pjanat huma l-iktar esperjenzi. U vera ħarġet tajba, vera ħarġet li wara ġifiri ta' finti, Richard Spulek, għamilt il-curtain call mal-atturi, kienet esperienza li. Inti u diħel bil-qeda zgur ma realizzajx sa' tispiċċa mek. Le, da zgur li le. Braj, grazzi għamna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla, verħad gost l-iltqajna, għandi ftit regalizar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla fil-fat, grazzi għal Fjor de Vita li kanna selezzjoni sabiħa ta' ġobon differenti li tista' tużom kemm għal-ħajja ta' kuljum jew kellha tista' wkoll tipprepara xi cheese platter sabiħ. Grazzi għal Nemnem Candles għalik xema mill-isbaħ li jekk kemm il-darba ta' żelli tiġala fil-għaxija żgur ser tiftakar fina kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tomid differenti b'tejd differenti biex talaq il-ġurnata dejjem bl-aħjar mod. Grazzi u l-kumplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi nħeġġeġkom biex tiqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, prime time ħajkompli dal-waqt.
pain. What starts slowly can build into something more and make it more difficult to focus or move. When mild pain relief tablets just aren't enough, try Solpadeine Soluble, which contains a triple active formula of codeine, paracetamol and caffeine. Because it's soluble, it gets to work 2 times faster than standard paracetamol. Solpadeine is a medical product indicated for the treatment of acute and moderate pain which is not relieved by other analgesics such as paracetamol or ibuprofen alone. Contains codeine, can cause addiction. Used for 3 days only. Always read the leaflet. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Esprit, level 1 at the point. Your event made perfect with Camilleri Catering. Visit Orienta's end of summer massive mega sale into Ali and Gozo between the 21st October and 11th November. Excellent discounts on kitchens, bedrooms, sofas, living and dining furniture, textiles, giftware and much more. Open all day, during weekends too. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless impact wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger. Għal prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għandi aħbar tajba lik. Issa li għadda s-sajf, is-soppa bnina ommi ma dal-waqt terġa' tibda ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom l-ura l-Prime Time minna ftit joħra ħana naqdu mat-tabiba ta' Prime Time Dr. Kristin Boħaġar, pero qabel nfakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja fl-imkien ma' Benessere Spa. Biċ-ċans tagħkom li għal dan iż-żmien tal-miliet terbħu ftit trattamenti tmorru Benessere Spa u jieħdu vera ħsiebkom. Biex tipparteċipaw faċli ħafna tridu tidħlu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u hemmhekk tirrispondu għal domanda sempliċi ħafna li qed impoġġulkom u grazzi għal Benessere Spa intom tistgħu tkunu ir-rebbieħa. Qed nistennew il-parteċipazzjoni tagħkom. Minn hawnhekk nixtieq ngħaddi l-linja fidej it-tabiba ta' Prime Time, Dr. Kristin Boħaġar, fidejk, Dr. Boħaġar. Jiena Kristin, tabiba, u biex inkomplu mat-tema ta' Novembru u s-saħħa fl-irġiel, se niddiskutu kundizzjoni li hija ferm komuni fl-irġiel. Din hija benign prostatic hyperplasia, meta l-prostata tikber u tibda tikkawża sintomi mhumiex sbieħ. Il-prostata hija organu fl-irġiel li tinsab taħt il-bużieqa tal-pipì u madwar il-pipe tal-pipì. Il-funzjoni tagħha hi li tipproduċi likwidu abjad li jingħaqad mal-isperma. Meta l-prostata tikber, tibda tafas fuq il-pipe tal-pipì u tikkawża diffikultà biex dak li jkun jgħaddi l-pipì. Dak li jkun jibda jħoss diffikultà biex jibda jagħmel pipì, il-flow tkun baxxa, ikun hemm sensazzjoni li mażvu jtjajġ biżżejjed u dak li jkun jibda jqum ta' spiss bil-lejl biex jgħaddi pipì. U anke problemi fil-kliewi minħabba l-pressa li tibda tinġema' fuqhom. Din hija kondizzjoni komuni ħafna, speċjalment f'irġiel tal-fuq minn 65 sena. U s-sintomi jiżdiedu wkoll bl-età. Jekk għandek minn dawn is-sintomi, tkellem mat-tabib għax hemm ħafna x'isir. It-tabib se jeżaminak minn ġewwa u se jissuġġerilek biex tagħmel testijiet bħal tal-pipì pereżempju biex jara jekk għandek xi infezzjoni, testijiet tad-demm biex jara kif qed jaħdmu l-kliewi u anki l-PSA.
Il-PSA huwa test speċifiku tal-prostata, huwa Prostate Specific Antigen. Dan jiżdied jekk il-prostata tikber. Però tajjeb li ngħidu li l-PSA jola anki bl-età jew b'infezzjoni. Testijiet oħra li tista' tagħmel huma ultrasound tal-prostata, cystoscopy, urodynamic studies u anke tittieħed biopsy. Biopsy hija meta tittieħed kampjun tal-prostata, tat-tessut tal-prostata biex jiġi eżaminat. Flimkien mat-tabib tiegħek, iddiskuti x'inhu l-aħjar għalik, jekk hux tieħu mediċini jew tagħmel operazzjoni. L-għażla ta' trattament tiddependi mis-sintomi li għandek kemm huma gravi u kif nitilfulek ħajtek ta' kuljum, is-sajż tal-prostata, id-daqs tal-prostata, l-età tiegħek u s-saħħa tiegħek in ġenerali. Grazzi l-tabib Abu Ħaġar hemmhekk tal-li ta' dik l-informazzjoni sirja li għadha kemm għadditilna. Fil-ġimgħat li għaddew flimkien ma' Purina Problem bdejna nitolbukom ir-ritratti tal-klip ta' testakom fil-fatt. Ftit ta' ġranet ilu ntażlu r-rebbieħa u llum jekk titlu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi jew mbonici.tv hemmhekk għandkom issibu filmat fejn jiena b'mod personali mort nintaqa' mar-rebbieħa kollha u ovvjament intom tkunu tistgħu taraw naqra minn kienu ir-rebbieħa grazzi għal Purina Problem. Il-ġimgħa d-dieħla nniedu kompetizzjoni ġdida, ġifieri jekk issottomettejtu r-ritratti tal-klip ta' testakom ma kontux rebbieħa, taqtawx qalbkom tistgħu terġgħu tipparteċipaw fil-ġimgħat li ġejjin għal kompetizzjoni oħra ġdida li ser ikollna. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi, nixtieqilkom il-lejl tajjeb, grazzi lil Żara li pprovdew il-ħwejjeġ u niltaqgħu għada. Saħħa, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express.